aħna ta' kull ġimgħa nibdew ndiskutu wkoll xi artikli li jkun hemm fuq is-social media u fuq il-poetry. Sux hekk Chris Under. Eh, mhux jiena di fidej organizzata. Proset ta' kemm kantajtu d-diska ta' Taljani u għedtilkom li jinbis ħa nibqa' nkanta sissa. Promise to Jesus illi ma fetwatniex daqshekk. Ma jimpurtax. Imma xtaqna ddieħ għax it-Taljani din l-Italja diġà. Naħseb li anka l-Ingliżi ma jdumux ma jippakjaw il-bagalja. Però jkunu l-Ingliżi iktar minnhom. Jiena sorry, jiena diri r-rivalità bit-Italja u l-Ingliżi ma tiġubni xejn. Imma ma tanżom. Taf li kieku għaddew naħseb kienu jiltaqgħu. Kolku kontra xulxin nhar is-Sibt. Ejja. Insomma, u hemm it-tim ta' Spanja. Qed issa gwa l-Jura. Ejwa mela. Tgħid li xiva dan għax nafu. Jiena le, jiena le. Jiena ta' bil-forz ikun fuq. Jien. Mhux eħin kollu ma nsegwi. Ġejjis inti segwi ja. Aħna naf li nqalgħu Italjani. Aħna l-influenza. Ġejjis inqalgħu Italjani. Jilgħu l-inżomm magħhom u daqshekk. Insomma, Spanja għandhom l-iżgħar plejer li jiħossem fil-Jura. Kemm għandu? Għandu 16. 16. U ġol Germania, Jamal. Jilab mal Barcellona. Jamal. Eżatt, bravo. Imma il-ħaġa i li ġol Germania hemm regola. Li jekk ikollok inqas minn 18, ma tistax taħdem wara 8. Sax taħdem wara 8 xi. Ġifieri minn għandu età żgħira sa 8 jista' jaħdem skont il-liġi. Biex jilab il-logħba. Biex jagħmel il-logħba, Spanja qed jaħlu multa kull darba li jniżlu ħalla. Però tant u kemm jeħlu tajt. Eluf ta' ara kemm m'għandniex informazzjoni. Żomma ġieridu nifmuha jekk it-tim u nazzjonali huwa proprjetà tal-gvern Spanjol. U da ħajħallas il-multa. Ħajġa tiġi għandu. Wieħed biex is-circle tiġi. Għalhekk isiru. Qed jagħmlu transaction bejn dipartiment u ieħor. U jibdew il-gwerer hekk naħseb. Probabbli bar. Na jiena x'nemmen. Li hemm għaslux fil-gwerra sewwa, ma dawn ċuċati bla sugu narhom jien. Imma l-liġi għal kulħadd bħal tal-lieva ta' Elvis. Meta għadu l-Elvis il-lieva. Kien hija fil-peak tal-ġismu imma ma kellu jmuru. Xi ħaġa simili ta' di wkoll hemm coach mill-lej ta' Frankfurt ukoll. Mhuwiex fidu Frankfurt. Mhuwiex m'għandux liċenzja ta' coach jekk minn sejr żball. Allura jsuq mutur. Għandu ħadd ieħor li jidher mutur. U jinżel xorta għax għaddej tajjeb u qed jagħmel suċċessi u l-klabb qed jispiċċa jħallas multa sakemm iġibulu liċenzja ta' coach.